Żiebel, tieni waħda update. Sleeping Beauty, pantomima li għedha tittella f'dar il-Mediterran fil-Belt Valletta sal-31 ta' Deċembru, fejn imbagħad se jkun hemm shows oħrajn fi Gżira Awċija fl-4 u fil-5 ta' Jannar. Din il-pantomima kif propju anke juri li sem tagħha l-istorja hija dwar il-ġrajja ta' Sleeping Beauty, iżda mdawra u miżjuda biġrajiet kurrenti li kienu għaddejjin f'pajjiżna kif ukoll satirika u battuti politiċi. Tkellimna ma' Pawlu Testa li huwa l-organizzatur ta' din il-pantomima li spjegalna kif wara numru twil ta' snin din il-pantomima issa bidlet il-post tagħha mill-Istitut Kattoliku fil-Florjana għal dar il-Mediterran. Huwa kompla jgħidilna li din il-pantomima fiha kant, sfin, mużika u spettaklu kontinwu u saħansitra f'xi ħinijiet ser ikun hemm anke ftit momenti ta' dieqa. Aħna minna l-almu tagħna kollu jien u t-tim tiegħi li nagħmlu xi ħaġa li nagħmluha kull sena di bażikament. Aħna kif titlesta l-pantomima nieħdu pjaċir biha minnha, però nibdew mill-ġdid. Ma tistrieħ fuq is-suċċess ta' qabel għax tieqaf hemm.